Tkabbir tal-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin u l-mod kif kibret l-ekonomija tħalli pis kbir fuq is-setturi tas-saħħa, l-edukazzjoni, l-infrastruttura u anke s-settur soċjali. Ekstqar l-editorial ta' Times of Malta fejn stqar li l-gvern jeħtieġ li jħares lejn tkabbir li jżid il-produttività u jsaħħaħ ix-xogħol lokali mhux biss iżid il-produttività billi jġib il-ħaddiema minn barra. Din l-analiżi saret fl-isfond tal-aħħar ċensiment li juri li aktar minn wieħed minn kull 5 persuni li jgħixu f'pajjiżna huma ta' nazzjonalità barranija. Fil-fatt il-barranini ammontaw għal 115,449 persuna, żieda ta' 5 darbiet fl-aħħar 10 snin. L-editur fakkar li issa l-Ministru Clyde Caruana qed jara kif realtà l-influss tal-barranin f'pajjiżna tiġib piżijiet kbar u issa jeħtieġ li dan il-mudell ekonomiku jkun irranġat u adattat biex ma jibqax pis fuq il-pajjiż. Intqal li jeħtieġ riformi għal ħaddiema barranin kemm għal dawk li se jgħixu hawn fit-tul u anke dawk li se jgħixu f'Malta l-ftit żmien. L-editorial kompla li d-dipendenza fuq metodi ta' produzzjoni pagi baxxi u bi prezz baxx hija strateġija li meta tħares leha tinduna kemm hija insostenibbli. Dan qed iġib miegħu riskju li jonqos anki l-valur fis-servizzi tal-edukazzjoni u s-saħħa meta dawn ikunu mqabbla ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. L-editur jgħid li f'Malta huwa kruċjali li l-Gvern u l-awtoritajiet iwasslu inizjattivi li jgħinu lil ħaddiema barranin ikunu stmati kif suppost u dan jeħtieġ li jsir f'kull settur.